Ara Paul. Ej, lek tistennini farreċa. Le, ftit ilu ġej. Xara? Xejn kwetat. Sarta jil, nar tkellimni. U fastidijat ukoll. Ma ġiġralek. L-akbar ħabib tiegħi ħadd iżżewwiġ lit-tifla u laqqas biss jistidnuni għattiex lili. Għaliex? Mill-Evanġelu ta' San Luqa. F'dak iż-żmien kien hemm uħud li kienu jafdaw fihom infushom li huma ġusti u kienu jmaqdru lill-oħrajn. Ġesu qalilhom din il-parabola. Żewġ tirġiel, wieħed Fariżew u l-ieħor Pubblikan, telgħu fit-tempju biex jitolbu. Il-Fariżew wieqaf talab hekk f'qalbu: O Alla, niżżik ħajr li minix bħal bqija tal-bnedmin, ħalliela, inġusti, żinja, jew ukoll bħal dan il-Pubblikan, jiena nsum darbtejn fil-ġimgħa u nħallas l-għexur ta' kull ma ndaħħal. Iżda l-Pubblikan bil-wifqa fil-bot anqas biss rid jerfa' jnejh lejn is-sema, imma beda jħabbat fuq sidru u jgħid: O Alla, ħenna lija għax jien midneb. Ngħidilkom jien li dan u mhux l-ieħor niżel id-dar iġġustifikat, għax kull min jitkabbar jiċċekken u min jiċċekken jitkabbar. Għax minix gradwat naħseb. U għadhom jeżistu dak distinzjonijiet fid-dinja tal-lu. Għanajlek, kien sinċir, da ġijaj, għalli sma Pawl, għalli. Għasumu graduat dan id-dera. Imma t-tiflija. Għax għalli Pawl tuħux għalik, għalli mux jien id-deċidejt il-meħan istiden imma kollox it-tifla. Għalli t-tifla graduat issa u ma tafx tabda tamela ma daw iċ-ċerti nis. Mux forsi se jamlu xie tiġżajru bejnietom. 5 mitruħ mistednin hemm. Allora vera x mintix graduat? Għal-pozin għadhom il-fabrika, għadhom il-fabrika? Issa t-nitħaq ta' maħanajlek vera ħassejt. sensu. Aħna, data, ma nafx ma milx għalihom del-familja ġifirin, ta' tant aħna ħbib, etnajlek. U fejn ikun hemm ir-rispett naraħ jien, m'għandux jitlu dawn id-distinzjonijiet, għax dawn ngħidu kif inhi, dawn huma distinzjonijiet ta' klassi. Jiġifieri li jiena nippretendi li jiena xi ħaġa u inti inqas minni, int mhux fil-klassi tiegħi, allura hekk sa nistiedlek u sa tiġi għattix sa tagħmel li diżunur. Din hekk qed nifhimha sewwa. Le għandek raġuni jiddispjaċik. Anzi, il-ħabib tiegħek kien sinċir. Illi ġie jkellmek biex jurik li mhux ġejja minnu. Ma tantx huma kwejjeż sbieħ daw tali jiġru bejn il-bnedmin għax l-ewwel nett tiftakar li kulħadd huwa ħolqien Alla u għal Alla kulħadd l-istess. Mhux qed ngħidlek hekk biex iktar nimlik. Imma mbagħad tifhem kultant il-bniedem kif jirraġuna. Probabbilment dana missiera nafu jiena laqqas hu gradwat. Allura min jaf it-tifla x'gradwat u sabet arus professjonista, min jaf x'ħasbet fejn laħaq. Jien għad forsi għax ma konsanti għax rigal. Għax da taf inti paga minn ma tagħna ġifieri ma nistax. Kiekum qarti tissalla u tija rigal sewwa biex toħroġ ta' raġel ħa. Imma naħsibx li dik, naħseb illi daħlet frasa id-distinzjoni tal-klassi li hi edha fi klassi ola minn tiegħek u di teżisti fis-soċjetà tagħna. Li qed ngħid jiena li mhix tajjeb għax barra l-klassi hemm il-bniedem wara dik il-klassi hemm bnedmin. U l-bnedmin kull bniedem għandu tajjeb x'offri jekk niftakru dik ħafna bid-distinzjonijiet tal-klassi waqgħu mhux dik l-ar Pawl. L-ar meta bniedem jippretendija minħabba reliġjon dik jiena tieni ġewwa bħala saċerdot. Jiġifieri ejja dik illi jiena naħseb li quddiem Alla aħjar minnek jien. Ara min jista' jgħid jekk quddiem Alla u x'aħjar minn ħadd ieħor. Imma min jaħsibha pereżempju l-Vanġelu ara kont naqra l-Vanġelu tal-ħadd jiena. Tafu daka li kien qiegħed jitlob fit-tempju l-Fariżew mal-Pubblikan. Mal-Pubblikan, dak il-Vanġelu. Dak qallu nirringrazzjak mulej jien illi jiena raġel tajjeb speċi u mhux bħal dal-Pubblikan li hawn warajja, da raġel ħażin. Jiena tajjeb dak ħażin. U Ġesu qallhom min jaf quddiem Alla minnu tajjeb, anzi qallhom minnu tajjeb, it-tajjeb u dak li ammetti li hu midneb. Jiġifieri di li ġara lilek mhix sabiħa xejn.
Imma l-ar ħaġa li nara jiena il-bigottizmu għasfon ta' bażi ta' reliġjon illi jiena naħseb li biex isew raġel tajjeb Alla qed jiffavorini lili u jiena aħjar minn ħaddieħor. U nara lil ħaddieħor dubbien, inħares lil ħaddieħor bħala inqas minni narhom dubbien għax jiena tajjeb jiena r-raġel sew. Dik l-ar ħaġa u Ġesu jgħidha mbagħad għala b'mod qawwi illi il-pubblikani u n-nisa ta' triq ġifieri l-midinbin jaslu qabilkom għax dawk għalmenu jafu li huma midinbin u sa jersqu lejn Alla biex jitolbu ħniena. Imma intom li mhux qed tammettu li jintom għandkom bżonn lill-Alla, mhux sa tersqu lek biex titolbu ħniena, mela Alla ma jistax jaħdem magħkom. Għaliex il-qudusija minn Alla tiġi li jiena tajjeb ma jiġix mill-isforzi tiegħi, imma minn Alla. Iktar ma nersaq lejn Alla, iktar insir tajjeb. Issa jekk jiena minn għalija ġa irsaqt u ma joqqosni xejn, ma jistax Alla jgħinni bil-grazzja tiegħu. Dik l-ar ħaġa u serra rasek għax inti mhux wieħed minnhom għal